B'kull idea tajba, b'kull azzjoni pożittiva u b'kull bidla li tagħmlu tkunu qed tgħinuna noħolqu dinja aħjar. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament f'seduta mal-istudenti varji li qegħdin jipparteċipaw f'Ekoskola, programm edukattiv internazzjonali li jgħin lill-istudenti jieħdu azzjoni favur l-ambjent. F'Malta dan il-programm imur lura l-bidu tas-sena 2000. Lan tiegħu li l-iskejjel isiru aktar sostenibbli u li l-istudenti jkunu parti attiva mill-protezzjoni tal-ambjent. Dan apparti trawwim ta' ċittadini attivi f'soċjetà bħal tal-lum u għalhekk l-importanza li l-ambjent kif qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista isir dritt fundamentali tal-poplu Malti u Awċi, dritt fil-Kostituzzjoni ta' Malta. L-inizjattivi li semmejtu huma kollha inizjattivi f'din id-direzzjoni. U għalhekk il-koll flimkien u dan huwa s-sabiħ illi l-koll flimkien nistgħu nkunu parti mis-suċċess ta' Malta aħjar u għawdex ukoll. Malta isbaħ, Malta iktar b'saħħitha, Malta iktar nadifa, biex bekk il-koll ikonna ħajja aħjar. Bernard Grech irringrazzja lil ħafna skejjel f'Malta, lill-edukaturi responsabbli lill-istudenti li jipparteċipaw b'mod attiv f'Ekoskola u ferraħ ukoll lil dawk li kisbu l-Green Flag. Fid-diskors tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif l-Oppożizzjoni resqet Private Members Bill bil-għan li jkun hemm tnaqqis fil-ħela tal-ikel u l-iskart sabiex l-ikel jitqassam bl-anqas ħela possibbli. U spjega wkoll il-viżjoni ta' gvern ġdid nazzjonalista, viżjoni li tiddistingwi bejn żvilupp sostenibbli u dak li mhuwiex fil-waqt li appella l-użu tal-art li jħares l-ambjent u l-benesseri tan-nies. Bernard Grech għalaq billi appella trasparenza u l-parteċipazzjoni pubblika fil-proċess tal-ippjanar u insista li b'dawn il-proposti il-Partit Nazzjonalista qed juri l-impenn tiegħu lejn żvilupp sostenibbli u l-protezzjoni tal-ambjent f'Malta.